It-talba ta' Jorgen Fenek quddiem il-Qorti Kostituzzjonali dwar ksur ta' drittijiet tiegħu għax ma natax il-ħelsien mill-arrest sa mill-arrest tiegħu fl-2019 ġiet miċħuda. Il-każ kostituzzjonali tressaq minn Fenek wara li l-avukati tiegħu f'numru ta' tentattivi talbu għal ħelsien mill-arrest bit-talbiet tagħhom qatt ma jiġu milquha. Din l-aħħar deċiżjoni mill-qorti waslet f'sentenza ta' 60 paġna li bekk iddeċidiet każ kostituzzjonali li kien ressaq Fenek is-sena li għaddiet quddiem l-imħallef Miriam Heyman. Din id-deċiżjoni Jorgen Fenek se jibqa' jinżamm arrestat. Pensjonant minn Rabat ma nstabx ħati li fastidja sesswalment turista Spanjola f'Malta. Dan wara li fl-istabbiliment f'Ottubru li għadda huwa prova jbus il-idea. Wara li rat il-filmati tas-sigurtà l-qorti nnotat kif dan kien każ iżolat fil-waqt li referi tal-kondotta nadifa tal-imputat. Hawn intqal li f'każijiet ta' fastidju sesswali jrid ikun ippruvat li jkun hemm istanza ta' aktar minn darba ta' fastidju sabiex jiġi pruvat dan ir-reat. Madankollu l-Maġistrati lejn Merċi annotat kif it-testimonjanza tal-vittma kienet veritiera e kif din ġiet ikkonfermata mill-filmati tas-sigurtà u qalet li dawn ħallew effett fuq il-vittma li kienet fibtala f'pajjiżna. Il-Maġistrati konkludiet li din l-inġieba mill-akkużat hija punibbli taħt artiklu ieħor tal-Kodiċi Kriminali, madankollu ma tissodisfax ir-rekwiżiti għall-akkuża li tresqet mill-prosekuzzjoni.